Fl-analiżi u t-tagħlim tal-letteratura spiss nitkellmu fuq il-metrika tal-poeżija. Imma x'inhi sew il-metrika? Il-kelmiet metrika u metru huma kuġini u tnejn ġejjin mill-kelma Griega metron, kelma li tfisser kejl. Bil-metrika mela, nistgħu nkejlu l-poeżija bħalma b'metru nistgħu nkejlu d-distanzi. Fost l-elementi tal-poeżija li jistgħu jiġu mkejla, nistgħu nsemmu l-qisin tal-versi u l-aċċenti. Fil-metrika Maltija nimxu fuq il-metrika Taljana u għalhekk inkejlu l-aċċenti permezz ta' piedi differenti, jiġifieri skont is-sillabar u l-waqa' tal-aċċenti. Fil-poeżija Maltija ħafna drabi jkollna aċċent fuq is-sillaba ta' qabel tal-aħħar. Jekk l-aħħar sillaba tinżamm, jiġifieri l-aċċent jaqa' fuq is-sillaba ta' qabel tal-aħħar, ngħidu li għandna vers pjan jew wati, u jekk l-aħħar sillaba titneħħa, jiġifieri l-aċċent jaqa' fuq is-sillaba tal-aħħar, ngħidu li għandna vers tronk. Fl-istrofa ta' taħt, l-ewwel u t-tielet vers huma pjani jew watja, u t-tieni u r-raba' vers huma tronki. Il-mulej irid ilibbes lil bintu bid-dawl abjad tas-safa tar-ruħ u jaħtara l-arusa sabiħa li taftader u tħobbna fid-dmuħ. Il-vers inkejluhom skont l-ammont ta' sillabi li jkun fihom. Vers bi 3 sillabi nsejħulu ternarju. Vers ta' 4 sillabi insejħulu kwaternarju u l-bqija nsejħulhom kwinarju, senarju, settenarju, ottonarju, novenarju, dekasillabu u endekasillabu. Versi b'sillaba waħda jew b'żewġ sillabi nistgħu nsejħulhom vers monosillabu jew bisillabu. Xi drabi b'metrika nifhmu wkoll aspetti oħra tal-prosodija, jiġifieri tal-istrutturi u l-iskemi tal-poeżija, bħalma huma l-qisin tal-istrofi u tqassim tar-rima. L-aktar strofi popolari fil-sinna huma dawk b'żewġ versi, b'3, b'4, b'6 u b'8. Strofa b'żewġ versi tissejjaħ distiku. Strofa b'3 versi tissejjaħ terzina. U l-bqija nsejħulhom kwartina, sestina u ottava. Kombinazzjonijiet differenti ta' versi jagħtuna tipi differenti ta' strofi, bħalma jissaffika li magħmula minn 3 versi endekasillabi u vers kwinarju jew settenarju, kif insibu fil-poeżija lil Dun George ta' Oliver Frigieri. Għext bniedem mal-bnedmin, tqaddist biex tqaddes, tajt saħtek, ġidek, denek biex klim Kristu jitlaħħam fina safi, biex fqiegħ qalbna eruqu jifrex. Mal-metrika, jew aħjar il-prosodija, ninkludu wkoll skemi differenti ta' rima, bħal rima alternata, magħluqa jew imbewsa. Imma billi dwar ir-rima hemm ħafna xjenat, se nitkellmu dwarha aktar il-qudiem. Minkejja dawn il-ħafna qisien u regoli marbuta mal-metrika, il-poeti huma dejjem ħilsa li jesperimentaw b'qisin ġodda u li jħolqu l-iskemi tagħhom. Għalhekk nitkellmu appuntu dwar il-kidba kreattiva, biss dawn il-qisin u regoli tradizzjonali tal-kidba jibqgħu jservuna fl-analiżi u d-dixxiplina tal-kidba bħala bażi b'saħħitha li magħha nistgħu nkejlu l-kidbiet tal-lum. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.